B'investiment ta' 10 miljun euro fi żmien sentejn is-suq tal-bdiewa f'Taqali se jinbidel ta' taħt fuq. Iż-żona se tinbidel f'kumpless sostenibbli li qarreb aktar lil konsumatur lejn il-bdiewa ir-raħħala, is-sajjieda u l-produtturi tal-ikel. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li l-proġettu mifrux fuq medda ta' 14,000 metru kwadru. Nagħmlu li l-valur tal-prodotti tal-ikel lokali fosthom il-frott, il-ħaxix u l-prodotti artiġjanali jingħataw l-importanza mistħoqqa u jsiru aċċessibbli għal kulħadd. Il-proġett se jkun immexxi mill-Aġenzija Maltija għall-Ikel. Brian Vella, kap eżekuttiv tal-Aġenzija, qal li l-proġett jaħseb ukoll għal post fejn il-konsumatur ikun jista' jiekol prodotti magħmula minn ingredjenti lokali. Bħalissa madwar 100 bidwi, anke minnhom ukoll li bijaw mhux xejjex biss imma prodotti oħra agrikoli li dan ovvjament ħajkun hemm spazju ikbar fejn ħajkun jista' jikber. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo jiddeskriva l-proġett bħala investiment fl-ambjent u l-komunità. Qal li l-iżvilupp taż-żona miftuħa se joħloq ċentru li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tar-residenti u l-viżitaturi u jipprovdi ambjent sostenibbli u impenjattiv fejn kulħadd jista' jingħaqad flimkien. Dan huwa proġett li se jnollu l-kwalità fis-settur fejn għandek investiment ta' mhux inqas minn 10 miljun euro. U importanti naturalment biex insaħħu l-katina tal-ikel. Importanti l-katina tal-ikel tagħna tkun waħda inklusiva u sostenibbli. Il-Ministru Refalo tkellem ukoll dwar uħud mill-miżuri mħabbra fil-budget għas-sena jdieħla dwar is-settur biex ikun hemm il-qabża fil-kwalità. Semma fost oħrajn użu aħjar tal-art agrikola, pjan nazzjonali għal ġestjoni tal-ilma tat-tisqija, it-twaqqif tal-awtorità dwar is-sigurtà tal-ikel u miżuri biex tonqos il-ħela tal-ikel.